Raġel ta' 47 sena li jgħix is-siġġi u jinżamm arrestat mix li bakkużi ta' vjolenza fuq is-sieħba tiegħu. Fil-qorti preseduta mill-Maġistrat Caroline Farrugia Frendo huwa wieġeb mhux ħati għall-akkużi miġjuba kontrih. L-imputat ġie mix li fost l-oħrajn li żamm lis-sieħba tiegħu kontra l-volontà tagħha li kkawżala biża' li daraba li qeddida li ħepp għaliha u li kisrilha l-mowbajl u ġie akkużat ukoll pussess tal-pjanta tal-kannabis. Fil-qorti d-difiża għamlet talba għal ħelsien mill-arrest li ma talba sabet l-oġġezzjoni tal-prosekuzzjoni. Kien għalhekk li l-qorti żammet lill-imputat arrestat minħabba n-natura tal-każ u biex tipprevjeni intralġ tal-provi hekk kif il-vittma għadha trid tixhed. Intant fil-qorti ġie ordnat biex isem l-akkużat ma jixxandarx hekk kif l-imputat u l-vittma għandhom it-tfal. Salah Sabar ta' 19 sena u Mutez Ferjani ta' 20 sena mill-Libja wieġbu mhux ħatja għall-akkużi ta' serq bi vjolenza. L-allegat każ seħħ fis-16 ta' Diċembru meta ż-żewġ imputati ikkawżaw ġrieħi gravi u żammew persuna kontra r-rida tagħha biex jisirquh permezz ta' arma taqtaw bil-ponta. Is-somma misruqa hija bejn wieħed u ieħor ta' 2330 euro. Iż-żewġ imputati ġew mixtija lil ħamis li għadda huma serqu persuna waqt li kienu fuq tal-linja. Fil-qorti ma saret ebda talba għal ħelsien mill-arrest u bekk huma nżammu arrestati.